Id-Direttorat tat-Trattament Xieraq tal-Annimali l-Animal Welfare nieda kampanja ġdida t-tiswija tal-annimali waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-Ammiri fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd. Wara s-suċċess tal-kampanja t-tiswija b'xejn taqtates tat-triq li saret is-sena li għaddiet u li ġiet estiża għal din is-sena, tħabbar li se tibda dik għat-tiswija fuq il-klieb ukoll. Għal dan il-proġett pilota se jkunu jistgħu jibbenefikaw is-sidien ta' klieb tal-irtsiezet u dawk tar-razza Bully Breeds bilha li titnaqqas il-popolazzjoni tagħhom u fl-istess ħin abbandun tagħhom. Id-Direttur tad-Dipartiment għat-Trattament Xieraq tal-Annimali Joseph John Vella spjega l-parametri biex wieħed japplika din l-iskema fl-applikazzjoni tinħareġ fuq isem is-sit tal-kelb. Din l-iskema aħna ftaħnija għal persuni privati li għandhom klieb irreġistrati skont il-liġi li jixtiequ jsewwu dat tip ta' klieb. Barra minn hekk għandna miżura oħra, mira oħra illi aħna insewwu klieb li jkunu fuq l-irtsiezet għax ikollna wkoll ħafna rapporti fuqhom u fejn jidħlu l-irtsiezet aħna qed nikkunsidraw il-klieb kollha barra klieb tal-kaċċa għax għaddej studju dwarhom u nixtiequ nippreservaw il-genetic pool biex dal-istudju jkun jista' jirnexxi. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd spjegat li din hija wegħda oħra mill-manifest elettorali Malta flimkien li qed titwettaq mill-Gvern. Dan qed isir għax anke meta wieħed idur is-santwarji f'pajjiżna, inkluż fih dan l-Animal Welfare, isib numru kbir ta' Bully Breeds li jibqgħu ma jsibux min jindokrawhom u jadottawhom. Wara s-suċċess li kellna fejn jidħol it-tiswija tal-qtates, qed naraw illi nimplementawha issa wkoll fejn jidħlu l-klieb. Għandna diversi razzet, speċjalment il-mixed breeds, illi aħna nemmnu minħabba anke xhus ta' temperament u li anke hawn sitwazzjoni ta' overpopulation ta' dawn ir-razzet, illi nimplementaw skema ta' neutering b'xejn għal dawk illi għandhom dawn it-tip ta' klieb. Hija qalet bil-istiednet li daw kollha li jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema offruta b'xejn mill-Gvern biex japplikaw mal-Animal Welfare. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jibgħat email fuq neutering.mafa@gov.mt jew ċempel fuq 2292 4369 mit-2 sal-ġimgħa bejn is-7 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar.